It-2 ta' Novembru, il-jum li l-Knisja Kattolika tfakkar lil dawk li ħallew din id-dinja qabilna, l-Għid tal-Erwieħ, festa li matula ħafna jżuru l-postijiet sagri madwar Malta u Għawdex biex iselmu lill-leżiż tagħhom. Fiċ-ċemiterju ta' Marija Dolorata ġiet iċċelebrata qudiesa b'sufraġġju għall-mejtin kollha. Fl-omelija l-Arċisqof Monsinjur Charles J. Xikluna qal li l-mulej isejjaħ imbierka lil dawk li jġibu l-paċi, lil dawk li għandhom qalbhom safja u lil dawk li huma persegwitati. Dillena tibda mid-dinja u tkompli mal-mewt meta jiltaqgħu ma' Alla. Il-kap tal-Knisja f'Malta talab maħfra għal-ħitan li kienu jifirdu ċ-ċimiterju u li kienu jiddistingu lil persuna mejta. Qal li l-Knisja hija umana u tiżbalja, iżda bħall-umani taf tammetti fejn tiżbalja u titlob maħfra. Hawn mitfunin nies li meta ndifnu bejn dawk li mietu f'paċi mal-Knisja huma kien hemm ħajt. Illum dak il-ħajt waqa'. U jiena nixtieq nitlob maħfra tal-ħitan li bnejna biex nifirdu il-mejtin tagħna. Monsinjur Xikluna għalaq billi ħeġġeġ għal aktar tarb għall-leżiż mejtin tagħna biex dawn jaqilgħu l-ħniena u l-grazzja talla. Sadan it-tant f'dan il-jum fil-knejjes l-oħra saru ċelebrazzjonijiet għal dan il-jum qaddis b'qudies li matula jiftakru dawk li ħallewna, iżda fuq kollox iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja tagħhom magħna. Dan hekk kif il-Knisja Kattolika tgħallem li l-mewt huwa l-pass mill-ħajja kif nafu aħna għal ħajja ta' dejjem. Normalment min ma jkunx jista' jmur f'dan il-jum jagħmel dan matul il-kumplament tax-xahar. Għalhekk meta wieħed jgħaddi minn barra xi ċimiterju ikun jista' jinnota tapit ta' dawl inemnem mix-xemat u l-kuluri mill-fjuri li jitpoġġew fuq l-oqbra. Perjodu li matul wieħed jirrifletti qabel ma f'Diċembru l-ambjent jinbidel totalment għaż-żmien ferrieħi tal-miliet u l-festi ta' dawk il-jiem. F'dak iż-żmien, għall-kuntrarju, wieħed jiċċelebra il-bidu tal-ħajja, partikolarment bit-twelid ta' Ġesu Bambin.